Il-familja ta' Raymond Caruana, iż-żagħżugħ li nqatel fi sparatura fuq il-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Gudja fl-1986 minn partitarji laburisti mit-triq, taw il-parti tagħhom fl-iskema ejjew nazzjonalisti. L-aħwa ta' Raymond Caruana żaru l-uffiċċju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fejn taw donazzjoni ta' €500. Jimmy Caruana u Raymond Caruana stqar li bħala familja inaqdu fejn kulħadd ta' is-sem tiegħu u ġabru din is-somma sabiħa bl-iskop li jiddedikaw din il-parti mill-mużajk lilħuhom. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lill-familja Caruana tad-donazzjoni tagħhom u tal-appoġġ kbir li taw lill-Partit Nazzjonalista tul iż-żminijiet. Joni, ir-raġel toħti għallinna tafx nagħmlu, naħorġu €50. Kull wieħed kull familja u nagħmlu di l-biċċa xogħol tal-mużajk. Kull min jagħti sa jiġi jara l-oġġett fuq ismu, jgħidu wara għandi sem tiegħu dak, ikollhom it-tfal ta' tfal, jgħidu wara n-nannu kienu ħarġu €50. Fimt x'inhija, ġifieri ma nafx oġġett mhux żgħir ħafna imma jibqa' rekordju għalija. Il-proġett ejjew nazzjonalisti tnieda fil-ġimgħat li għaddew u fl-ewwel jiem tiegħu diġà kien ta' suċċess kbir. F'dan il-proġett diversi persuni sieħbu f'familji jew gruppi u qed jiġbru €500 biex simbolikament jixtru parti minn mużajk li se jkun qiegħed jitwaħħal fl-entratura tad-dar ċentrali f'Tal-Pjetà.